L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika aktar kmieni din il-ġimgħa ikkonferma li dħul tal-ħaddiema Maltin żdied b'4% fid-dawl tal-coronavirus. Dan għall-kuntrarju ta' diversi pajjiżi Ewropej oħra fejn id-dħul tal-ħaddiema sofra daqqa ta' ħarta li ma bħala. Dan għaliex Malta implementat restrizzjonijiet iżda ma mponitx lockdown totali biex bekk l-impatt ekonomiku li ħallit il-pandemija inħass inqas minn pajjiżi oħra. Fil-fatt matul l-implementazzjoni ta' dawn il-miżuri, is-settur tal-informazzjoni u l-komunikazzjoni rat tkabbir sostanzjali ta' 7.5% fil-waqt li s-settur tal-gaming żdied b'6.6% u s-settur tal-proprjetà żdied b'5.7%. Dan fil-waqt li s-servizzi finanzjarji u s-settur pubbliku raw tkabbir ta' 1.5 u 2.6% rispettivament. Bħalma kien mistenni ġiet innotata bidla fis-setturi lokali e kif l-attività fis-settur turistiku naqset b'29.8% u ġie rrapportat ukoll tnaqqis fis-settur tal-agrikoltura u s-sajd u fil-produzzjoni tal-elettriku u l-ilma fost oħrajn. Iżda tnaqqis f'dawn is-setturi kien b'mod sinifikanti ħafna inqas minn dak fis-settur turistiku. Minkejja dan il-pakkett ta' riġenerazzjoni ekonomika evita mal-100,000 sensja u rapport tal-Bank Ċentrali innota wkoll li minkejja tnaqqis fil-ġid nazzjonali l-impatt fuq ix-xogħol Malti mistenni jkun limitat. Esperti tal-istess Bank Ċentrali fl-aħħar tbassir tagħhom diġà qed jinnotaw sinjali ta' stabilizzazzjoni fit-tielet kwart ta' din is-sena. Dan apparti li qed ibassru lis-sena d-dieħla l-ekonomija se tikber brata ta' 6.1% li se jagħmel tajjeb għat-tnaqqis osservat din is-sena.